Il-festa tan-Nawfragu ta' San Pawl din is-sena ġiet iċċelebrata kmieni hekk fil-festivitajiet tal-Karnival se jibdew proprju mill-10 ta' frar. Matul il-jum tas-Sibt kienu bosta l-irħewla l-Belt Valletta biex jassistu għal qudiesa tal-festa iċċelebrata mill-Arċisqof Charles Xikluna. Waqt il-paniġierku l-isqof saħaq fuq l-importanza ta' San Pawl fl-istorja reliġjuża ta' pajjiżna. Dan fil-waqt li qal li l-Maltin minn dejjem kellhom natural ġenerus wara l-mod ta' kif laqgħu lil San Pawl u lil dawk kollha li kienu qed jakkumpanjawh. Wara l-qudies One News tkellem ma' bosta Beltin li saħqu magħna fuq l-importanza tal-festa ta' San Pawl għalihom fil-waqt li kkummentaw fuq il-fatt li din is-sena kien imiss li l-festa ma tiġix iċċelebrata f'nara. Għala xi tfisser għalikom il-Beltin il-festa ta' San Pawl? Festa li nemmnu biha u festa dejjem alla volja fix-xita. Xorta konnu nkunu lesti biex nġonjaw il-festa u nintaqgħu il-familji fil-għaxija u kunu l-ek mata Roma, Malta, min joqgħu min joqgħu. Hija l-qofol tal-fidi jew nisranija tagħna għax li ma ġie San Pawl ġew gżejjer il-bambini jaf kieku li ma' reliġjoni nħadmu, nispera li il-Maltin jibqgħu jirrikonoxxi San Pawl bħala missierhom. Il-fatt li ġiet naqra qabel dis-sena, forsi kif ħassejtu intom? Din jiġri jekk daqqa kull 4 snin, daqqa 5 snin, dipendi skont ir-randan. Ovvjament id-data kif issir fid-data tagħha hija isbaħ l-10 ta' frar, però aħna dejjem nagħmlu l-almu tagħna biex il-festa passir kompluta għavolja tersaq b'dak il-15 lura f'Jannar. Għalina, speċjalment il-Pawlin, jitfisser ħafna. Ifhem, meta l-festa tiġi titressaq mill-10 ta' frar, taffetwa ftit. Xorta jkun hawn nies u hekk, imma dik id-daqsxejn aħna sna magħrufin għall-10 ta' frar. One News tkellem ukoll ma' Vince Farrugia, ex-reffiegħa tal-vara ta' San Pawl. Vara li nħadmet Ruma u kienet tappartieni lill-familja tal-baruni Xiberra stess Ferrata li imbagħad ma' żmien ġiet mgħoddija lill-Knisja. Farrugia saħaq li kull belt li jerfa' l-vara ta' San Pawl iħossu onorat. Milt madwar 28 sena nerfa fil-vara ta' San Pawl illum għandna żżar ukoll. Issa li tkun terfa fil-vara ta' San Pawl naturalment tħossok iktar xi ħaġa li qed tagħmel iktar parti iktar minn ħadd ieħor speċi tal. Din il-festa sena wara sena qed tkompli turi l-imħabba kbira tal-Maltin lejn San Pawl u l-gratitudni li nibbet f'pajjiżna d-devozzjoni għar-reliġjon Kattolika.